Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon talab lis-Segretarju Permanenti Ewlieni biex jibda investigazzjoni dwar trasferiment ta' proprjetà fi Triq Zekka l-Belt. Fl-aħħar xhur il-Gvern esproprja l-ewwel żewġ kwarti ta' din il-proprjetà minn fejn jaħdem il-Kunsill Konsultattiv dwar il-bini. Iżda dan il-pass qajjem kontroversi anke permezz ta' diversi rapporti fil-mezzijiet tax-xandir. It-talba għal din l-investigazzjoni tħabret it-tnejn filgħodu permezz ta' stqarrija tas-Segretarjat Parlamentari għall-ippjanaru simplifikazzjoni amministrattiva. Fjant qal is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar kiteb lid-Dipartiment tal-Awditjar Investigazzjonijiet Interni biex jibdew jistħarġu dan il-każ. Din l-investigazzjoni se ssir apparti dik li hemm għaddejja mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Intqalli dawn il-passi ttieħdu biex isir l-iskrutinju neċessarju li ma skrutinju l-Gvern għal mill-ewwel lilqa. Wara li l-Gvern ħabbar dan, ix-Shadow Ministers tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi u Ryan Kallus għamlu konferenza tal-aħbarijiet fejn attakkaw l-istess investigazzjoni. F'reazzjoni s-Segretarjat Parlamentari għall-ippjanaru simplifikazzjoni tal-liġijiet għalli huwa favur kull tip ta' skrutinju biex toħroġ il-verità u nota kif l-Oppożizzjoni qed tiddeċiedi li tagħmilha tal-imħallef u l-prosekuturu tattakka inkjesta oħra. Intqal li l-Gvern jemmen fl-istituzzjonijiet kollha ta' pajjiżna u jirrispetta l-eżitu tal-investigazzjonijiet kemm mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali kif ukoll mill-Internal Audit Investigations Department.